F'nofs pandemija, għal darb'oħra, il-Partit Nazzjonalista għamel maratona ġbir ta' fondi, it-tielet waħda f'4 xhur. Din il-maratona ta' fondi saret ukoll fi sfond li ftit tal-ġimgħat ilu il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo qal li d-dejn tal-Partit Nazzjonalista huwa ta' 20 miljun euro. Però ċifra tista' tgħidilna ċifra llum tad-dejn kemm hi mod konkret. Illum bej wieħed u ieħor għandek xi 20 miljon. Waqt intervisti riċenti il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech iġġustifika d-dejn tal-partit billi qal kif kulħadd ikollu d-dejn. Kull min jixtri dar jew aħjar il-kwantità kbira ta' nies li jixtru dar ikollhom id-dejn. Mela aħna meta xi ħadd ikollu d-dejn kif għandi d-dejn jiena għax għad inħallas id-dar tiegħi ħadd ma joqgħod jgħajjarni li għandi d-dejn. F'din il-maratona ta' ġbir ta' fondi spikkat ukoll il-preżenza tal-ex Kap Nazzjonalista Simon Busuttil li riċentament il-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista fuq talba tal-Kap Bernard Grech irtira kull ħsieb li kien hemm biex jibdew proċeduri kontra Simon Busuttil wara l-gidba e-grant. Fil-fatt, Busuttil kien irringrazzja lil Grech tal-ġest li għamel miegħu. Intant f'din il-maratona spikkaw ukoll in-nuqqas tal-ex Kap tal-Partit Nazzjonalista u d-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija. Is-sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali qalu li l-maratona tal-ħadd kienet waħda mqansħa u t-tellat ta' malajr. Is-somma miġbura fl-istess żmien 3 snin ilu fl-ewwel Marzu tal-Kap ta' dak iż-żmien Adrian Delija, il-Partit Nazzjonalista kien ġabar 30,000 euro iżjed mill-ewwel maratona ta' Marzu ta' Bernard Grech. Din tkompli ma' xejra negattiva ta' Bernard Grech waqt maratona ta' ġbir ta' fondi. Hekk kif fl-ewwel maratona ġbir ta' fondi tiegħu ġabar 80,000 euro inqas minn kemm inġabru mis-sena ta' qabel taħt it-tmexxija ta' Adrian Delija. Waqt din il-maratona li saret il-ħadd bdiet tiġi rkantata pittura b'wiġġ Bernard Grech għal 900 euro. Dan apparti li l-Partit Nazzjonalista spiċċa jilmenta għax it-telefons ma bdewx idoqqu. Fakkarkom sabiex tiqpaw iċċemplu dawn it-telefons ma jistgħux jiqpaw wieqfin għandna bżonnkom ukoll sabiex tagħtu d-donazzjonijiet tagħkom.